Lejliet il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern imresqa mill-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li l-Grupp Parlamentari Laburista se jkun qed jivvota b'mod kompatt fuq ir-riformi kbar li flimkien bħala Gvern wettaq għal benefiċċju tal-pajjiż. Ħadd ieħor qiegħed jgħid illi dan il-Gvern għandu jispiċċa u jien għada ħammorru b'serenità quddiem il-Parlament l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż fejn mhux nitkellmu dwar demokrazija, nipprattikaw id-demokrazija. Għada mmorru b'serenità biex nistennew il-ġudizzju tal-membri eletti mill-poplu. Muscat appella biex ma jkunx hemm dimostrazzjonijiet barra l-Parlament għaliex fi kliemu il-politika tal-ajjat fil-pjazzezz ma twassal imkien. Il-Prim Ministru sostna li kull membru tal-Grupp Parlamentari Laburista huwa konvint mix-xogħol kbir li jagħmel il-Gvern mill-ewwel jum tiegħu sa propju din il-ġimgħa. Hawnhekk irrefera żjara b'suċċess li jagħmel mal-kontingent Malti fil-Libanu u l-Ġordan fejn twittiet triq ġdida negozjanti privati u għall-entitajiet tal-Gvern. Semma l-investiment ta' 5 biljuni bejn pajjiżna u l-Huawei u l-proposta li tagħti dritt lil kull pazjent li ma ssirlux operazzjoni fi żmien stipulat biex l-operazzjoni issirlu f'sptar privat, spejjeż għall-Gvern fost oħrajn. Fil-waqt li l-kap tal-oppożizzjoni qed jgħidilna li dan il-Gvern mhux qiegħed jaħdem, joħroġ il-Bank Ċentrali Malti, il-Bank Ċentrali ta' Malta, istituzzjoni għal kollox indipendenti u qalu mhux talli mhux ħataħdem dan il-Gvern, mhux talli mhux qed jaħdem, talli ħajkonna nerġaw nollu l-fuq id-bassir ta' kemm ħatmur tajjeb l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru stqarr li l-isbaħ aħbar ta' din il-ġimgħa kienet li l-ammont ta' nies li jgħixu fil-faqar naqas għall-ewwel darba f'10 snin, mhux permezz tal-handouts iżda permezz ta' tkabbir ekonomiku li qed iħalli effett fuq is-saffi kollha tas-soċjetà. Aħna minkejja it-tfixkil tal-kap tal-oppożizzjoni li mill-ġdid we defy the odds li mill-ġdid inkunu qegħdin inġibu ġid u xogħol bla preċedent dan il-pajjiż. Huwa fuq dan li se jkun qed jivvota il-Parlament it-tnejn. Għada b'saħħa kbira dan il-Gvern b'mod kompatt. Kull wieħed u kull waħda mid-deputati li niffurmaw dan il-Gvern ħammorru qudiem il-Kamra tar-Rappreżentanti tal-Poplu, ħankunu qegħdin immorru qudiem il-poplu, ngħidulu x'għamilna, ngħidulu x'ħankomplu nagħmlu, ngħidulu l-pjan tagħna, ngħidulu l-azzjoni tagħna u nuru kif verament Malta qed tinbidel.